Il-Prim Ministru mhux ser isejjaħ vot ta' fiduċja fil-gvern tiegħu kif mitlub mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat quddiem l-instabilità li qed tiddomina fil-pajjiż. Risposta tiegħi le. Jien mhux se nagħmel l-affarijiet li jrid nagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni biex inżid l-instabilità jien. Lorenz Gonzi ddikjara lil backbencher Franco De Bono li fl-aħħar sigħat tal-apariżenja tal-Prim Ministru m'għandu ebda raġun fil-pożizzjoni li qed jieħu. Jiena fuq din ma' Franco ma naqbel assolutament xejn. Jiddispjaċini li wasal għal din il-pożizzjoni. Saħansitra meta kkummenta fuq ir-reshuffle, il-Prim Ministru qal li l-qasma fil-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ma saritx minħabba t-talba ta' Franco De Bono. Għamilta mhux għax talabni Franco De Bono, għax derli li fiċ-ċirkostanza ħaġa tajba. Lorenz Gonzi qal li l-mira tiegħu huwa li l-gvern tiegħu jibqa' jmexxi sal-aħħar ta' din il-leġislatura. Iżda lest li jsejjaħ elezzjoni bikrija jekk jibqgħu jinqalgħu ċirkostanzi li m'għandux kontroll fuqhom. Sa fejn jiddependi minni. Imma affarijiet li ma jiddependux minni, imbaxxi rasi qudiemu u noqgħod għal deċiżjoni tal-elettorat.